Daw kollha li serqu lil pajjiżna għandhom iħallsu ta' emilhom mill-ewwel ġurnata kont kontra l-beħ tal-passaporti u l-Partit Nazzjonalista ilu snin jgħid li din l-iskema qed tiġi abbużata. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fi sqarrija b'reazzjoni għall-iżviluppi li seħħew fl-aħħar sigħat wara li ġew ifriżati l-assi ta' Kiċ Kembri, Brian Tonna, Karċini u oħrajn. Adrian Delija qal li riżenja tal-eks Avukat Ġenerali kienet konferma ċara kemm matul dawn l-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista kellu raġun. Dan fil-waqt li kien evidenti li bħall-eks Kummissarju tal-Pulizija kien spiċċa pupazz tal-Gvern Laburista laħata fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u għamel minn kollox biex l-investigazzjonijiet ma jsirux u l-verità ma toħroġ. Fil-ġlida kontra l-korruzzjoni, Adrian Delija fakkar kif kien rebaħ il-ġlida biex jingħata kopja ta' rapport sieħ dwar Igrant, rapport li l-eks Avukat Ġenerali għamel minn kollox biex jibqa' maqful fil-kexxun. Minn dan ir-rapport ħareġ biċ-ċar li persuni bħal Karċini ta' Nexja BT u sħabu kellhom jiġu investigati. Kien għalhekk li f'Jannar li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista ressaq denunzja biex Karċini jiġi immedjatament investigat. Hawn ukoll kellna raġun għal Adrian Delija u sqar li dawn huma mumenti delikati biex toħroġ il-verità u għal daqstant tappella lil dawk il-persuni fosthom l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija li jridu jieħdu d-deċiżjonijiet biex jissalvagwardjaw l-ogħla interessi ta' pajjiżna mingħajr ma jaħarsu lejn luċuħ mingħajr biża' jew favur. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tibqa' determinata li fl-aħjar interess tal-poplu kollu taħdem biex pajjiżna joħroġ mill-kriżi li daħħalna fiha l-Gvern Laburista qudiem it-tests importanti li għad irridu ngħaddu minnhom fosthom tal-manival biex nibqgħu nissalvagwardjaw il-postijiet tax-xogħol u biex il-Maltin u l-Awċin isur jafu l-verità, temm jgħid Adrian Delija.